Id-dinja għadha xxukjata bin-nar devastanti li kważi qeret għal kollox il-Katedral Notre Dame f'Pariġi, struttura gotika li tmur lura aktar minn 850 sena u li simbolu tal-Kristjaneżmu fil-punent tal-Ewropa. Really sad, devastated. I really feel very sorry for French people. Żguri li l-aktar immaġini li tibqa' f'moħħ kulħadd huwa l-mument li fih krolla l-itwal torri ta' Notre Dame. Kien lejl twil għal pumpieri u t-timijiet ta' emerġenza li intervjenew minnu fih malli ddaħħal l-alarm dwar in-nirien li deru tilajn mill-qalba ta' dan il-maqdes. Fil-fatt il-ħidma tagħhom kienet kruċjali sabiex ġiet salvata l-istruttura tal-ġebel għalkemm il-fjammi laħqu ħallew il-marka tagħhom. Strutturi tal-ħadit li nqerdu, is-saqaf tal-katedral iġġarraf u bċejjeċ tal-arti spiċċaw irmiet. Kellhom jgħaddu xejn anqas minn 9 sigħat sakemm in-nar ġie parzjalment kontrollat, sigħat twal li fihom il-Pariġini baqgħu miġbura fl-inħawi tal-katedral jitolbu u jkantaw in-nijiet. Mal-għodwa imbagħad bdew joħorġu l-ewwel ritratti tad-diżastru li ħallew dawn il-fjammi qerrieda. Minkejja din id-disgrazzja, ir-rettur tal-Katedral, Patrick Chauvet, ikkonferma li r-relikwa tal-kuruna tax-xewk ta' Kristu u t-tunika tar-Re Luigi ta' Franza meqjusa żewġ opri b'valur bla qies fortunatament ġew salvati. Qed jissemma illi kien iċ-ċeplin tal-pumpiera illi b'mod tassew erojku daħal litteralment fin-nar biex isalva mhux biss dawn it-teżori iżda anke s-sagrament. Anke l-ordni ta' Notre Dame, famuż mad-dinja kollha u fost l-akbar li jeżistu, baqa' intatt. Intant waqt il-programm netejjem Father Charles Vella tkellem fit-tul dwar il-valur arkitettoniku ta' dan il-katedral. Opra illi naħseb minn tal-bidu det mhux l-ewwel fil-kobor tagħha bħala gotiku, bħala arkitettura, bħala spazju u kienet dejjem konsidrata sakemm inbena l-Eiffel Tower bħala l-iktar binjoli ġo Pariġi. Ġifieri ovvjament għandek u ovvjament ikkonsidrat dejjem patrimonju mhux biss tal-Kattoliċi, tal-Franċiżi, ma ovvjament id-dinja tilfet patrimonju. Fi żviluppi oħra, il-President Franċiż Emmanuel Macron wiegħed illi se jagħmel minn kollox biex dan il-ġojell arkitettoniku ta' żmien medjevali jerġa' jinbena. Fil-fatt inbeda fond internazzjonali illi fih se jsir il-ġbir u bosta pajjiżi diġà qalu li lesti jikkontribwixxu. Kuljum mal-35,000 ruħ kienu jżuru dan il-post sagru, il-maġġoranza kbira tagħhom turisti.